Il-Gazzetta Nazzjonalista tal-Ħadd irrapportat bi prominenza fil-paġna ewlenija tagħha dwar negozju Fawdex li se jitwaqqaf l-operat tiegħu mill-qasam industrijali. Iżda din mhix xejn għajr fake news oħra mill-midja nazzjonalista. Kien il-ħanut stess li giddeb il-midja tal-Partit Nazzjonalista kif fuq Facebook keteb li l-informazzjoni pubblikata hija falsa u mingħajr bażi. Intant Indis Malta ħarġet stqarrija fejn ħarġet tiċħad din il-fake news fejn ġie sostenut li l-allegazzjonijiet li ġew imresqa f'dan l-artiklu huma kompletament folozz. Indis sostniet li jiet ikkundanna t-tixrid ta' aħbarijiet folozz bil-Gazzetta Nazzjonalista naqset milli tikkuntattja lill-Indis għal reazzjoni qabel ma ppubblikat din l-istorja falsa. Intqal li Indis se tibqa' impenjata li tkompli taħdem favur l-industrija u se tkompli tagħti s-sosten tagħha lill-komunità kummerċjali lokali bi trasparenza u professjonalità.